Naqblu, hija din reazzjoni tal-Ministru Mario De Marco għal numru ta' proposti mresqa dalgħodu mill-Partit Laburista dwar tibdil li għandu jkun hemm fl-operat tal-MEPA. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali fost oħrajn huwa qara b'kelma b'kelma numru mill-proposti li ħareġ il-Partit Laburista dalgħodu u qal li huwa u l-Gvern jaqblu magħhom. Kwalifika li l-Gvern jaqbel ma' dawn il-proposti għal iskontu diġà beda jaħdem fuqhom fil-leġislatura illi għaddiet. Fl-istess ħin iżda esprima ruħu kontra li l-ambjent u l-ippjanar jinfirdu f'awtoritajiet separati għal iskontu inkella dawn iż-żewġ aspetti ma jibqgħux jikkomunikaw. Dwar il-MEPA u l-aħħar leġislatura huwa qal ukoll li riforma li kien wieħed il-Prim Ministru fl-2008 ħalliet ir-riżultati fejn il-MEPA llum hija iktar kontabbli, konsistenti, effiċjenti u trasparenti mill-2008. Intant mistoqsi dwar l-eks awditur tal-MEPA Joe Falzon, il-Ministru Mario De Marco qal li l-kritika li kien jagħmel ma kinitx iddejqu dan minkejja li Joe Falzon twaqqaf mill-kariga illi kellu.